Ija situazzjoni inaċċettabbli għal pajjiż li jistħoqlu l-aħjar amministrazzjoni tal-ġustizzja. Jekk forsi kien hemm indera bil-mentalità illi dawn huma affarijiet illi jistgħu jgħaddu, il-Gvern preżenti assolutament ma jistax jittollera s-sitwazzjoni meta pajjiżna qiegħed jagħmel sforz ikbar sabiex ikun l-aħjar f'diversi setturi fl-Ewropa. Din kienet ir-reazzjoni tas-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonici wara s-sentenza illi l-qorti tat favur Joseph Lebrun. Lebrun illi fl-2005 kien akkużat b'assoċjazzjoni ta' importazzjoni u traffikar ta' 7 kili eroina ingħata kumpens ta' 6,000 euro minħabba dewmien tal-qorti. It-tnejn li għadda s-sede kostituzzjonali tal-qorti ċivili iddeċidiet li id-drittijiet fundamentali tal-Lebrun qegħdin ikunu miksura minħabba dewmien li qed jieħu kawża kontrih. Il-qorti innotat li wara 55 seduta illi f'ħafna minnhom ma seħħ l-ebda progress instemgħu biss 7 xhieda. Owen Bonici sostna li l-Gvern jemmen illi l-każ ta' Lebrun mhuwiex wieħed iżolat iżda huwa ritratt effettiv ta' sensiela ta' affarijiet li qegħdin imorru ħażin fil-proċeduri penali. Dawn qed iwasslu għal każijiet fejn ċittadini qegħdin ikollhom id-drittijiet fundamentali ta' smigħ xieraq fi żmien raġunevoli miksura. Il-Gvern jagħmel ċara li mhu qed jipponta subajħ lejn ebda ġudikant għaliex jemmen illi fundamentalment il-ġudikanti kollha għandhom għall-qalbhom l-amministrazzjoni retta tal-ġustizzja. Iżda l-Gvern qed jipponta subajħ lejn sistema sħiħa illi strutturalment teħtieġ tinbidel u se tinbidel. Analiżi tas-sentenza ta' Joseph Lebrun titfa' dawl lejn sensiela ta' sintomi tal-marda illi jinstabu fis-sistema preżenti tal-ġustizzja. Is-segretarju parlamentari jelenka uħut minnhom. Fostum il-prassi li ssir seduta kull xar iżda f'dan il-każ saru 55 seduta u kien biss 4 seduti li nstemgħu xhieda. Il-prassi li esperti jingħataw inkarigu u wara li għaddu snin l-inkarigu jibqa' ma jsirx. Semma wkoll kif esperti jitqabdu jagħmlu biċċa xogħol illi ma jkunx hemm il-ħtieġa li din issir jew ikun ċar illi tali ħatra tkun saret għal xejn. Għal ukoll li waqt li l-prosekuzzjoni ma tippreżentax referti ta' xhieda illi suppost ikunu mħarkin, il-prosekuzzjoni ddum ukoll biex tagħmel konfermi pjuttost sempliċi illi jistgħu jsiru fl-ewwel seduti. Semma l-prassi ta' rinviji mill-Avukat Ġenerali li jsiru għal xejn u anke l-prassi li l-qorti ma tiġbiċ l-attenzjoni meta l-affarijiet ikunu qegħdin jitwalu għal xejn. Owen Bonici jgħid ukoll li l-prassi li jsiru referenzi kostituzzjonali li wara li jieħdu żmien tagħhom biex jinstemgħu jirriżultaw li jkunu fierħa. Għal dan kollu jgħid is-Segretarju Parlamentari il-poplu jixraqlu aħjar u għalhekk li l-Gvern kif wieħed qed ipoġġi fost il-prijoritajiet tiegħu ir-riforma fil-qasam tal-ġustizzja sabiex propju lejn l-aħħar ta' din is-sena jibdew jiġu implementati tibdiliet li huma meħtieġa. Riforma li l-Gvern preċedenti naqas milli jikkunsidra u inqas u inqas jaħdem fuqha. Owen Bonici fakkar kif f'April illi għadda l-Gvern waqqaf kummissjoni għal riforma holistika fil-qasam tal-ġustizzja imexxija mill-imħallef emeritu Giovanni Bonello li diġà ħarġet żewġ dokumenti għad-diskussjoni u mistennija tippubblika r-rapport finali tagħha fl-aħħar ta' Ottubru illi ġej.